Fis-sena 2004 kont l-Awstralja u deret storja vera ovvjament f'wieħed mill-ġurnali hemmhekk li xtaqt nibda bija għaliex għad li forsi mal-ewwel daqqatajn tgħid x'għandha x'taqsam inħoss li tista' tenna biex nifhmu ħafna x'qegħdin nagħmlu. Mela kif naħseb li tafu hekk l-Awstralja pajjiż kbir enormi u fin-nofs tiegħu huwa deżert kbir ħafna. L-istat ta' New South Wales li l-kapitali tiegħu hija Sydney huwa stat kbir ħafna daqs il-Ġermanja jew forsi ftit ikbar ukoll, però l-biċċa kbira tiegħu deżert. U fix-xfar tad-deżert hemm xi ftit irħula żgħar. Snin qabel ikun hemm tifel jgħix wieħed minn dawn mal-familja tiegħu f'wieħed minn dawn l-irħula li ta' kuljum kien imur jimxi sal-iskola mixja ta' forsi 10 minuti u lura. Ġurnata fost l-oħrajn, meta kien ġej lura, jilmaħ ġebla hekk fl-art li ra forsi ftit differenti mill-oħrajn. U bħalma jagħmlu ħafna drabi tfal subien beda itija hekk saqajħis qed jilgħab il-futbol u x'han wasal id-dar ġa barra daħal id-dar u poġġija f'ħoġor tat-tieqa tal-kamra tiegħu. Ommu sikwit kienet tkun qiegħda tnaddaf fil-kamra tiegħu u tgħidlu John, dil-ġebla x'inhi tagħmilha u ħanarmija. U kien jgħidilha le ma ħallija. U għadda żmien sikwit tgħidlu John ħanarmija u ma kienx ħallija. John kiber mar l-iskola sekundarja u mbagħad daħal l-Università ġewwa Sydney u għamel ħafna ħbieb ġodda. Wieħed mill-ħbieb tiegħu kien jistudja l-ġeoloġija. Darba kienu ġejjin xi 3 ijiem vakanzi. U da John stieden lil ħabibu imur miegħu id-dar tiegħu għal vakanza. Ħabibu qatt ma kien mar f'dan ir-raħal fejn kien jgħixu. U hekk għamlu. Mar lura miegħu id-dar ta' ħabibu u kif daħal fil-kamra tiegħu u rad il-ġebla fit-tieqa. Baqa' ftit iċċassat ħares lejja u qallu din minn ġibta dil-ġebla. U John qallu l-istorja. Qallu ħanoħodha u nittestja, qallu x'naħseb l-għandi sorpriża kbira għalik. U insomma hekk ġara. U r-riżultat dil-ġebla kienet djamant li imbagħad inbieħ għal mijiet ta' eluf ta' dollari. Ommu meta intervistaw hekk qalet għaddejna minn daqshekk żmien ta' problemi finanzjarji, kellna teżor fit-tieqa u ma kien baħna bih. Kosu x'jien waqaft nirrifletti u ngħid imma x'differenza tgħaddi bejn dik il-ġebla fit-tieqa li ma tiswa xejn tkun se tarmija u dak id-djamant li jinbieħ mijiet ta' eluf ta' dollari. Kultant il-ħajja tagħna tkun l-istess eżisquti. Xi wħud minna l-bnedmejn għalihom il-ħajja dik il-ġebla fit-tieqa jiġu mumenti fejn iħossu li jridu jarmuha għax ma tfisser xejn. Jiġu mumenti forsi jittollerawha. Għal oħrajn il-ħajja qisha djamant. Imprezzabbli. X'inhi d-differenza? Dak il-ħabib għamel id-differenza kollha. Dak il-ħabib tafu min hu eżisħut, dak il-ħabib huwa Ġesu. Ġesu meta tistiednu jidħol f'ħajtek minn ġebla li ma tiswa xejn issir djamant. Jew aħjar tara fil-valur tagħha u tinduna l-Alla tak xi ħaġa imprezzabbli, xi ħaġa tant sabiħa. U dawn l-eżerċizzi li sejrin nagħmlu matul dil-ġimgħa x'iridu jfissru eżisħut, iridu jfissru tistieden lil Ġesu jidħol ġo darek. Tistieden lil Ġesu jidħol f'ħajtek. Tistieden lil Ġesu jiġi għandek u jgħinek ħalli taraf li ħajtek hija rigal imprezzabbli ta' Alla. Għaliex dawn l-eżerċizzi? Mhux ħanejdilkom għaliex ġejtu hawnhekk, imma għaliex intom għażiltu li flok tagħmlu xi ħaġa oħra qegħdin ġo djarkom u qegħdin tisimgħu dawn l-eżerċizzi għaliex. Jistgħu jkunu diversi raġunijiet, forsi għal xi wħud hija sempliċement drawwa. Għal oħrajn forsi għax qegħdin ifittxu xi ħaġa fil-ħajja.
Forsi hawn min jgħidlek nixtieq nikber fil-fidi. Oħrajn forsi jixtiequ tassew jibdew ħajja ġdida. Nixtieqek niftħilkom għajnejkom minn riskju li kull meta jiġu l-eżerċizzi nistgħu hekk insibu ruħna qudiemu dan ir-riskju. X'inhu riskju? Li forsi hekk inqattaw dal-ftit ħin hawnhekk nisimgħu l-kelma t'Alla u forsi wara nitkellmu ngħidu oġbitna jew m'oġbitniex il-priedka. Imbagħad tgħaddi ġimgħa u jisfuma kollox fix-xejn. L-ebda bidla. Għaliex jiġri hekk ġeneralment iżżuti. Jekk għalina l-eżerċizzi jkunu dawn l-20 jew 25 minuta nisimgħu l-kelma t'Alla u nieqfu hemm il-periklu li jiġri hekk ikun għoli ħafna. Jien nixtieq minn qalbi jeżisħuti hekk nistedinkom biex hekk tagħmlu minn dil-ġimgħa ġimgħa speċjali. L-eżerċizzi ma jridux ikunu nofsija, l-eżerċizzi jridu jkunu l-ġurnata kollha. L-eżerċizzi jridu jkunu ħanejtek il-ġimgħa kollha. U għalhekk nistedinkom hekk biex inkun prattiku, irid ikun hemm 3 mumenti fl-eżerċizzi. L-ewwel il-mument tax-xandir tal-kelma fejn nisimgħu b'attenzjoni. It-tieni, eżisħut importanti ħafna, il-mument tar-riflessjoni personali. Hekk il-bambin tagħna dan iż-żmien naħseb hux hekk. Vera li mhijiex sitwazzjoni sabiħa, però żgur li ħin ta' riflessjoni se jkollna ħafna. Jalla ta' bilħaq ma naħlux fix-xejn. Ippruvaw hekk ħolqu naqra ta' spazju fid-dar tagħkom isa l-kappella tad-dar ħanejdilha jien, forsi rokna x'imkien fejn tagħmel mejda u kollok forsi salib fuq il-mejda, il-Bibja, xi statwa tal-Madonna, ix-xema. Ekku forsi siġġu ftit komdu mhux iżejjed ħalli ma norqdux. U hekk wara li nismgħu l-kelma Alla nsibu ħin u nirriflettu fuqha. Quddiem il-mulej, impoġġi lili nnifsi fil-preżenza t'Alla u l-mulej ngħidlu mulej xi trid tgħidli lili? Lili xi trid tgħidli? Ekku naħseb kieku nikdbu kultant hekk jiena jiġu f'idejja eżerċizzi li għamilt żmien ilu u nerġa' inqalleb fihom. U tgħid x'kemm jagħmlu li ġejt. Hekk nikdbu forsi anke diary hekk it-tweġibiet li jgħidilna l-mulej, xi trid minni mulej. U mbagħad jiġi t-tielet punt ovvjament importanti ħafna, il-bidla fil-ħajja. Jekk il-mulej inħossu li qed jgħidilna biex nibdlu xi ħaġa fil-ħajja tagħna jew forsi nibdluha totalment il-ħajja tagħna, allura eżisħuti rridu nagħmlu hekk għax inkella nkunu boloħ ma nagħmlux hekk. Ma nafx jekk tiftakrux meta f'Marzu tal-2013 għall-ewwel darba l-Papa Franġisku tfaċċa fil-Gallerija ta' San Pietru huwa baxxa rasu talab lin-nies li l-folla titlob għalih. U jien nixtieq nitolbkom ukoll li tolbu għalija matul il-ġimgħa għalija u għas-saċerdoti, mod speċjali dawk li qegħdin jagħmlu eżerċizzi biex hekk inkunu strument f'idejn Alla, mhux jien, imma l-mulej. Li qed jitkellem iva permezz tiegħi, imma l-mulej mhux jien. U jien nwiedkom ukoll it-talb tiegħi biex ta' bilħaq dawn l-eżerċizzi jkunu mument ta' laqa mal-mulej, ta' laqa mal-mulej. Eżisħut l-eżerċizzi jistgħu jgħaddu jispiċċaw fix-xejn. Però xi qaddesejn bdew l-istorja tal-qdusija tagħhom permezz ukoll ta' priedka. Nixtieq hekk illum ħanibbaża ċ-ċentru ta' dak li ħanejt fuq il-parabola tal-Evanġilju ta' San Mattew min irid isiba d-dar fil-Bibja, San Mattew, kapitlu 13, versi 3 sa 23. Parabola li żgur nafuha ta' wieħed bidwi li ħareġ jiżra. U l-mulej jgħidilna li ż-żarrija li beda jiżra bdiet taqa' f'postijiet differenti. Xi wħud minn dawn iż-żarrijat jgħidilna waqgħu fil-mogħdija fil-passaġġ u ġew la safaru naqruhom. Mela ma ninsewx l-ewwel parti ta' dawn il-versi li semmejt minn 3 sa 23 tal-kapitlu 3 ta' San Mattew. Ġesu jgħid il-parabola lin-nies. In-nies ma fehmuhx, imma ma tantx indenjaw ruħhom jistaqsuh x'kienet tfisser, mhux hekk għamlu l-Apostli.
L-apposti staqsew, x'rid tgħid mulej? X'rid tgħidilna mulej? Waħna wkoll ngħidu ilu dejn ta' kull meta l-kelma talla forsi nsibuha diffiċli, jgħidulu mulej x'rid tgħidli? Għax inkunu nisbaljaw bil-qatieħ, ma nifhmuhiex il-kelma talla u qisu ma ġara xejn. U Ġesu jispjegahilhom il-parabola u jgħidilhom dik iż-żerrija li waqgħet fl-art li kienet mogħdija passaġġ u ġew l-asafur naqruha tixbaħ lil dak il-bniedem li jisma' l-kelma talla u ma jifhimiex u ma jħabbitx rasu biex jifhimha. U allura jiġi l-għadu u jisraq ilu u allura ma tistax tagħti frott. It-tieni, il-mulej jgħidilna li xi wħud miż-żerrija waqgħet qalb il-blat, kien hemm ftit ħamrija imma blat. U allura nibtet malajr imma mbagħad ġiet ix-xemx u nħarqu għax eruq ma kellhomx. U Ġesu jfissirilna din. Dan jixbaħ lil mejn jilqa' l-kelma bil-qalb iżda eruq ma jkollux, jiġi l-għawġ jew isib minħabtu minħabba fil-kelma u jitfixkel. X'ifisser li jkollok l-eruq? X'għamlilna l-eruq lilna l-insara? X'għandna nagħmlu biex il-kelma talla li tinżera f'qalbna ma jiġrejx li tkun bħal dik iż-żerrija li waqgħet qalb il-blat li tikber malajr, forsi għalbidu ħafna ħeġġa u mbagħad jispiċċa kollox u tirmarrieħ kollox. L-ewwel nett iżisħuti nistieden lili u lilkom ta' għax dan huwa challenge għal kulħadd biex nieħdu l-ħajja tat-talb bis-serjetà. San George Preka li kien jgħid in-nisrani nifsu l-orazzjoni, nifsu t-talb. X'jiġrilu l-bniedem ma jieħux nifs imut. Hekk il-ħajja spiritwali tagħna, ma nkunux ta' bilħaq irġiel u nisa ta' talb, allura il-fidi tagħna tisfuma fix-xejn. Aħna ngħidu ħafna drabi li fi żmien hawn kriżi ta' fidi. Per jien naħseb li kultant hawn iktar kriżi ta' talb milli kriżi ta' fidi. X-xitan irnexxielu jikkonvinċina li jew it-talb ħela ta' żmien, jew li għandna ħafna x'nagħmlu m'għandniex kien nitolbu, jew hekk. U ħafna drabi t-talb hekk beda jiżlob minn ħajjitna, eżis ħuti. Kemm importanti li ta' kuljum eżis ħuti ikonna mumenti ta' talb u nieħduh bis-serjetà dan id-dialogu mal-Alla. Kemm importanti mingħajru allura kull kelma talla li tinżera fina destinata li tmut. Inħeġġiġkom eżis ħuti bil-qalb għall-quddiesa, ovvjament tal-ħadd Alla ħares leha, imma ħanazzarda ngħid min jista' ta' kuljum, iva għaliex leha. Staqsi lilek innifsek, vera ma nistax immur għall-quddiesa kuljum, ma tistax il-mulej jgħadrek u jifhmek, imma li tkun vera. Mhux għal skuża, kieku tirbaħ lotterija. U jgħidulek isma' l-flus ħajjithomlok f'dik in-nofsija tal-quddiesa. Kieku tmur is-sibħin biex tmur. Il-quddiesa valur li l-moħħ kejkien tagħna ma jistax jifhmu biżżejjed f'din il-ħajja. Rigal tas-sew tal-għaġeb li jagħtina l-mulej. Fejn ma jagħtinix xi ħaġa l-mulej fil-quddiesa, il-mulej jagħtina lilu nnifsu. Il-qrar bis-serjetà eżis ħuti, mhux il-qrar tal-għaġla. Nixtieq inwissikom ħafna noqogħdu attenti, il-qrar mingħajr preparazzjoni kultant jagħmel iktar ħsara milli ġejt eżis ħuti. Il-qrar jitlob mument ta' talb u riflessjoni quddiem il-mulej, ngħidu mulej, fiex aħna sejrejn, fiex aħna sejrejn. Nitolbu jagħtini l-grazzja tal-maħfra, tal-indiema sinċira, ta' tnumili dispjaċini verament, u nagħmel ħilti biex ma nerġax. Imbagħad ovvjament nersaq għand is-saċerdot li fisem Ġesu jgħidli naħfirlek dnubietek. U ħin ieħor ta' ringrazzjament wara importanti ħafna Ġesuti. Imbagħad l-opportunità tal-laqgħat fejn nitalmu fuq il-kelma talla. Inkellek ma nifhmuhiex il-kelma talla, kif tista' tagħti l-frott fina? U anke l-karità ovvjament dawn huma l-elementi essenzjali li bihom aħna nagħmlu l-eruq biex il-kelma talla tagħti l-frott. It-tielet kien hemm xi żerrijat eżisuti li waqgħu qalb ix-xewk. U x-xewk kiber magħhom u ħonoqhom. U Ġesu jfissirilna u jgħidilna dan huwa dak li jisma' l-kelma
iżda l-inkwiet żejjed għal ħwejjeġ tad-dinja u l-ġibdiet għal ġid tal-art joħonqulu l-kelma. U jien nistaqsi lili nnifsi u intom miegħi eżis ħuti. Jien għandi rabta żejda mal-ġid tad-dinja, ma' dak li tagħti d-dinja. Dal-ġid tad-dinja x'jista' jkun? Ħaniġbru taħt 3 forom jiena, il-flus jew dak li nixtru bil-flus, affarijiet materjali, il-pjaċiri tad-dinja, pjaċiri tal-ġisem tad-dinja, jew inkella l-nuri irridu nkunu aħjar minn ħaddieħor niddominaw fuq ħaddieħor. Kif se nagħmlu biex nirbħu di tentazzjoni li ma nħallux ir-rabta żejda mal-ġid tad-dinja jew ma' dak li hu tal-art? Allura joħonqulna l-kelma li tinżera fina. Eżis ħuti, verità waħda tista' tenna. Ir-realtà li rridu nħallu kollox warajna. Min jintrabat ma' dak li hu tal-art qed iħejji għal disfatta kbira fil-ħajja. Kemm ħaġa kera tintrabat ma' xi ħaġa u taħli ħafna ħin għalija, taħli ħajtek għalija u fl-aħħar tinduna li jkollok tinferet minnha u għal dejjem. Tafu x'kien jgħid San George Preka? L-mart, l-isptar u ċ-ċimiterju huma skejjel tal-ħajja u ekkota. Araw di ċirkustanza kemm daħlitna fina infusna, għalaw kemm malajr ħallejna dak li soltu naħlu tant ħin għalih għax qegħdin nibżgħu u bir-raġun għax hemm is-saħħa fin-nofs. Imma eżis ħuti kemm għandna bżonn nirriflettu u nidħlu fil-fond hekk ta' qalbna u ngħidu x'sens fija l-ħajja, x'sens fija l-ħajja, għalfejn qed ngħix, x'valur fija din il-ħajja. San George Preka mill-ġrid jgħidilna il-bniedem Alla la jifraħ iż-żejjed fil-ferħ, u anqas jitnikket iż-żejjed fin-niket, għaliex jaf li kull mowt ta' din id-dinja għad jgħaddi. Kemm fija għaqal din is-sentenza żisħuti tifraħ iż-żejjed titbellaħ bħalma ħafna drabi jagħmel il-bniedem tal-lum, jiġi s-sibt flaxija u nafu x'jiġri, jew jitnikket iż-żejjed tal-mod li jkisser lilu nnifsu. Kollox jgħaddi ta' din id-dinja, it-tajjeb u l-ħażin. Min jorbot qalbu żejjed ma' dak li hu ta' din id-dinja żisħuti. Qiegħed iħejji ruħu biex ħajtu tispiċċa f'disfatta. Il-mulej ma jridx hekk ta' jalla niftħu għajnejna. U r-raba. Xi żerjat oħrajn weqgħu f'art tajba u għamlu l-frott minn 30, minn 60 u minn 100. Dan huwa dak li jisma' l-kelma, ifittex li jifhimha u jagħmel ħiltu kollha biex jgħixha. Bidla ta' ħajja. Xi tfisser lil bidla ta' ħajja? Timxi wara Ġesu. Li Ġesu jiġi l-ewwel qabel kollox u kulħadd fil-ħajja tiegħek. Lil Ġesu trid issir tafu. Ikollok ħeġġa biex issir taf il-kelma tiegħu. Għax taf li fil-kelma tiegħu il-mulej jikellem lilek u lili jikellem lilna. Nistaqsi lili nnifsi. Qalbi liema waħda minn dawn l-4 tipi ta' art tixbaħ. Tixbaħ lill-art qisha mogħdija fejn ma nifhimix il-kelma tal-Alla ma jimpurtanix. Tixbaħ l-art fejn hemm ħafna blat, fejn timbet malajr imma r-rabta żejda għal ħwejjeġ ta' d-dinja teleb tixbaħ lil dawk li nibet qalb ix-xewk jew tixbaħ l-art tajba, iżisħuti, l-art tajba. X'irrid jien fil-ħajja, x'nixtieq mill-ħajja? Għalija li jkolli suċċess fil-ħajja x'ifisser? Eżisħuti l-eżerċizzi qishom mera ta' mera turik kif int minn barra xi ħaġa li tgħaddi. L-eżerċizzi jridu jkunu mera li juruk kif int minn ġewwa xi ħaġa li importanti ħafna eżisħuti għax tibqa' għal dejjem. Jekk negozjant ta' din id-dinja tant iħabber rasu eżisħuti u jagħmel il-kontijiet ta' sikwejt biex jara kif huma sejrin l-affarijiet. Kemm iżjed għandna aħna
nkunu għaqlejn u fejn jidħlu l-iktar affarijiet importanti, eżis ħuti, noqogħdu attenti li ma nispiċċawx qed naħlu ħajjitna. Kemm hu faċli fi żmienna neqgħu fl-aljenazzjoni, eżis ħuti, naljenaw ruħna. Tant ħsiebna fl-affarijiet ta' din id-dinja li ninsew fejn aħna sejrejn. Kulħadd jixtieq ikun ferħan. Imma l-ferħ jien fejn qed infittxu. X'ifisser il-ferħ veru għalija? Interessanti, l-istudju psikoloġiku kien skopra hekk li l-iktar ħaġa importanti u li tagħmilna ferħanin fid-dinja hija li narfu li għandna min iħobbna, nħossu li għandna min iħobbna u li nħobbu. Dan studju psikoloġiku, xjentifiku, menna li jkollna min iħobbna u li nħobbu. Jien naħseb li b'xi mod jew ieħor kollha esperjenzajna lil min iħobbna fil-ħajja. Però esperjenzajna wkoll kollha kemm aħna l-imħabba tal-bniedem tibqa' limitata u kulħadd tfalli xi ftit. L-imħabba tal-bniedem kbira kemm kbira tibqa' difettuża. Ħansemmilkom parabbola li nispiċċa biha. Tal-missier u ż-żewġ ulied ngħidula tal-iben il-ħali aħna. Tiftakruha din il-ġrajja sabiħa. Forsi l-iktar parabbola magħrufa ta' dan il-missier li kellu żewġ ulied. Iż-żgħir kien ribelli u xeba' missieru jgħidlu għamel hekk u għamel hekk u tagħmel x'hekk. U darba qallu aqba' tagħtini li jmissni mill-wert ħanitlaq il-bot minnek. U l-missier aċċetta mhix ċajta. Ibnu qed jgħidlu qisek mejjed għalija, mhux hekk il-wirt jinqasam meta xi ħadd imut. U hekk ġara telaq. Sakemm il-bwiet tiegħu kienu mimlija d-dinja daħqitlu. Però x'ħejn il-bwiet tiegħu tbattlu eżis ħuti, nafu x'ġara. Spiċċa jiral żieqes u jixtieq kieku jixba' bl-ikel li kienu jieklu l-żieqes. Fil-mentalità ludija fejn il-qasqus u annimal imniġġes ma setax jaqa' f'sitwazzjoni aħar milli waqa' dan. Għax eżis ħuti fid-dinja ekku inti tiswa daqs bwietek. Hekk tismak id-dinja, daqs bwietek, daqs kemm huma kbar il-bwiet mhux minn int. Mhux hekk fajnejn il-missier imma. X'ininduna x'tilef. Għala l-menu mmur lura nitolbu ħaddimni miegħu dan missieri, ikolli x'niekol. U hekk għamel, u nafu x'ġara. Telaq rura, jippjana x'ħad tkun l-istqarrija tiegħu, forsi missieru jħenna għalih, u missieru jinmħu mill-bogħod u jitlaq jiġri ġirja fuq u janqu u jibda jgħidlu l-istqarrija manka ħallih jispiċċa. Isa, ġibu l-isbaħ libsa u xiddu wielu. Ġibu ċ-ċurkett. F'sebgħu, is-siġill, l-awtorità, ġibu s-sandli f'riġleħ. Il-missier qed jgħidu jien ma rridekx bħala għaddej, jien rridek bħala ibni li nħobbu b'qalbi kollha. Ħafna drabi ninsew li ben il-kbir, ma llum nixtieq nitfa' attenzjoni ftit fuq li ben il-kbir, li dan kien l-għalqa, dan huwa kapitlu mill-Evanġelju skont San Luqa, vers kapitlu 15 tal-Evanġelju skont San Luqa, dan li qed nikkwota issa vers 29. Jiġi lura, jgħajjed wieħed mill-qaddejja, jgħidu ġieħok u missieru għamel festa u dan ir-rabja. Ma rridx jidħol. U l-missier jerġa' joħroġ l-ewwel ħareġ għall-liben iż-żgħir, issa joħroġ għall-liben il-kbir u dan jibda jakkuża lill-missieru u lil ħuh liben il-kbir. Inni daqshekk snin naqdejk, kelmtek ma ksirtilek qatt innu taw ftit. Ma jsejjaħlux missier. U l-ħuh ma jsejjaħlux ħija, daħuk jgħid, dan ibnek jgħidlu. U kieku qattajtni gidi lili biex niekol ikla ma' ħbiebi. U jiġi dan ibnek li balalek ġidek man nies tat-triq u lilu toqtollu l-oġu li mżemmen. Imma dan il-missier ta' qalb kbira, qalb mimlija mħabba, tafu x'jgħidlu lill-ibnu l-kbir, dik l-ewwel kelma kemm hi sabiħa li jgħidlu. Men hu ma jgħidlux missier. Per l-ewwel kelma li jgħidlu l-missier jgħidlu ibni. Ibni kemm hi sabiħa. Qed jerġa' jibni l-pont li jibnu kien ġarraf, qed jerġa' jibni l-pont. Kull ma hu tiegħi huwa tiegħek. X'inti tgħid? U
dil-kelma nixtieq llum hekk nibqgħu magħha. Il-mulej lilek u lili qed jgħidlek ibni, binti, inti taf li nħobbok. Taf li nħobbok. Taf li jiena id-dnubit tiegħek kollha tal-passat dawk ma naħsibx fihom iżjed. Taf li nħobbok, temmen ta' bilħaq li nħobbok. Eżisħutik ma jkunniex il-konvinzjoni li Alla jħobbna bimħabba tal-ġenn, allura il-fidi tagħna tkun mibnija fuq ir-ramel ta'. Il-konvinzjoni li Alla jħobbna qisu l-pedament ta' din il-Knisja. Għaliex din il-Knisja tant sabiħa ilha daqshekk mibnija fuq is-sod, għax il-pedament mibni fuq is-sod. Hekk il-konvinzjoni li Alla jħobbni, li Alla jħobbok tkun soda jekk irridu li l-binja tal-fidi tagħna tkun fis-sod. U allura se nieqaf hawn illum u nixtieqkom illum għamlu din riflessjoni jekk. Oqgħod f'xi ħin waħdek bil-kwiet u ħalli l-vuċi tal-Missier tkellmek. U isma' dik il-kelma tant sabiħa. Ibni, binti. Ikun infaħħar Ġesu Kristu.